Il-ħamsin elf. Dawk tridhom kollha. Ħażhomhom kollha. Ma tantx. Ecco, ecco, ecco. Ah, anda. Ġiet l-iskola, dai. Ġiet l-iskola. Ġiet l-iskola. Quanto è tempo? Sei, sorry. Minuto. Ryan Hili. Che fint? Alright, sa, it's sinking in. Ek, hija xi ħaġa surreali li qatt ma ħsib li ħana nagħmilha, imma rnex li nasalsaw. Bidejja f'dal-envelope ta' listen ta' Rebbi. Jiena segwejt ħafna kantanti minħabba x-xogħol tiegħi. U meta jkunu f'kompetizzjonijiet bħal dawn u jkunu waslu biex jirbħu kważi hekk fl-aħħar, kollha jkunu qed jistennew xi ftit li se jirbħu. U mbagħad meta jirbħu nintervistawhom u jgħidu ma kontx qed nistennija ta', ma kontx nafa'. Ma kelli l-ebda idea li ħanirba' u nifhimhom. Però int l-ewwel kantant li rajt f'ħajti illi vera konsider ma kontx qed tistennija. Ecco. Ryan Hili! Ma kellekx idea li se tiġri inti. Efhem, fil-verità, li tkun wasalt fit-top 3 tfisser xi ħaġa u tfisser li għandek is-support min-naħa tal-pubbliku. Max ovvjament qed jivvotawlek. Sinċerament, ma nistax nemmen, vera grat. Tgħaddilek minn rasek. Tgħaddilek minn rasek, tgħid sa vera, sa I mean wasalna saw, it might happen. Però, sinċerament, dak il-ħin qed whatever happens, I'm very happy with being first, second or third. U l-fatt jekk x'ħanajja tismi, tant kienet xi ħaġa li ma stennejtx li jisni qas fimtu mill-ewwel x'ngħajja tismi hekk kienet sorpriża kbira. Ħafna min isqaluli x'inraw l-expression ta' wiċċi ħasbu li hekk ġra li xi ħaġa. Imma fil-verità deep down hekk kont kuntent. Tkun ġejt mix-xej u qas biss kont ħa napplika għall-X Factor, ġifieri. Għalfejn ma kontx qed applika? Jiena nemmen li f'di xena partikolari kollox jaffettwa, kollox jgħod. U n-nies ma jarawx biss il-vuċi ta' dak li jkun. U ovvjament, peress li nkelli l-istorja tal-Bionic, minja ma nafx kif ħajjoħdu għad n-nies hemm barra. Kont taħseb li m'intix sabiħ biżejjed. Mhux mhux sabiħ biżejjed. Just jiena pereżempju bżajt ħafna li qogħdu jitħassruni jew jagħmlu daw l-affarijiet kollha, daw l-irqaqat. Però mbagħad kien hemm min qalli leħnek biżejjed kapaċi biżejjed biex in-nies ma jagħtux każ daw l-affarijiet. Niftakar kont ma' sħabi, kon qegħdin neħdu kafe. U dak il-ħin stess, u battu battilhom l-audition tiegħi. Season 1 kont ħana applika ma applikajt. Season 2 l-istess, mbagħad kien waqaf, mbagħad inreġa' ġie season 3 qed it's time to just go for it. Mbagħad jiġri li jrid, in-nies jgħidu li jridu, imma I'm following my dreams. Illum il-ġurnata I regret li ma għamilx dal-pass qabel. Imma l-biża' ovvjament telbeku. Anka pereżempju, meta kont qed lill-omm li ħanidħol u hekk, qabiż ma ħadidix tajjeb, fi sensax taf li jaf ikoll hemm kummenti li jistgħu jweġġawni u jwaqgħuni ħażin. Però nirringrazzja l-Alla ġifieri li l-maġġoranza tal-kummenti li rajt kienu kollha pożittivi. Issa sirt nemmen iktar fija n-nifsi, sirt nemmen fit-talenti tiegħi. Mhux ġust l-apparenza tfajta aside. U xi ħadd bħali jiena qatt ma rajt. Mhux qatt ma rajt, rari tara. Allora jisok ma jkunx hemm dak ix-xi ħadd li tgħid l-għamilha hu, l-għamilha hu, nagħmilha jien. U thankfully li qbadtu għamilta. Għax kieku I will live with the regret. So. Dal-għodu jiena tkellimt ma' waħda mill-producers tal-X Factor. Di kienet il-producer li qabel ma ħriġtu fuq il-palk
ديت يدلكم شي يجري وقت اللي بديت نيدلهم شي يجري بمن يربح وش سيعمل من يربح قالت لما تراين باكستيج ازات فتت قبل بدا يسأسيني اما من سيجتيني والتيلش سيعمل ازات قالت لي وديك وريتني اليوكين كوازي جير لسيجتيني والتيلت عشي كيف تنيلك تتكون لست الكلوش ما تستاش تمور ديك المنتاليتا لتيت يهان يربح زغور يك برزمبيو من كونش يربحتين يف من كونش كونتنت għall-oħrajn, għal-dik il-persona li tkun rebħet. Taf kif? Ġifieri inti ma ridx tolli l-expectations. Eżatt. Ħalli tibqa' kuntent għal min jirbaħ. Eżatt. Bis-serjetà. Għax tant u vera u vera. Ġifieri inti rid tkun kuntent għal min jirbaħ. Ekku. Jien għalija dik waħda mill-iktar affarijiet sbieħ li ħadd mill-expector u li ltqajt mal-kontestanti l-oħrajn. Jirbaħ min jirbaħ nkun kontent għalih. Diħa nistaqsijilek bil-permess tijak, għax diġa saqsijtek. Fuq idejk. Sewa. X'inhi l-istorja? Mela, bażikament jiena twilit bil-left hand sawek. Mbagħad meta bdejt nikber, xorta bdejt nitgħallem, jiġifieri ħafna affarijiet, niftakar jiġifieri, kienu kien hemm dawk il-momenti fejn ngħid Fej kont imur għan tommi u nejdi l-ama għara fil-tillat. Taf kif, mjon kella nasar il-bicċa biex naħsel l-art. U ma f-daw l-irqaqat li anka eżempju z-zib tal-ġaketta kod naqflu wahdi. Nara l-oħrajn jamluhom, daw l-affarijiet, ma tkod namilhom jien, nipprova namilhom jien. Flaħar mill-aħħar mbagħad kien jirnexxieli. Kien jirnexxieli. Kollox irnexxielek tagħmel, nexxiek tirbaħ l-expector. Ekku. Mbagħad ma li bdejt ġifiri nikber ftit ieħor. Bdew ġejjin ġifiri daw il-bionics, ġifiri niftakar kelli bionic li kelli l-wires mdawrin miegħi. U biex nużaha ġifiri biex tinfetaħ it-tinala, irrid noqgħod niġbed idejha law biex tinfetaħ it-tinala. Illum il-ġurnata ovvjament, grazzi għat-teknoloġija, di ġifiri nista' nużaha just sensors u tinfetaħ it-tinala x'ħin irrid jien. Ġifieri x'int tħoss il-masil hawnhekk iċċaqla? Eżatt. Tej tara irid jiftaħ idejh u tinfetaħ. Eżatt. Jien pereżempju qabel u għadni sal-lum ta' ġifieri. Noħroġ barra fis-sajf pereżempju ma nilbisix kuljum. U noħroġ barra pereżempju ndaħħal jidi fil-but. Biex tipo tkun normali. Taf kif? Però din għenitni ħafna nkun iktar għenidwek liberu. Jien idu ngħid fil-final. Għax rajtek tolli idejk għax inti tuża biex tikkanta wkoll. Eżatt. Fil-fatt, jekk tinnotaw, fit-chair challenge u fil-judges houses, il-microphone żammejta b'delete. Għax ma konċ konfidenti biżejjed li nżomm b'delete. What if I'm someone I don't want around? Bis-saħħa ta' ħawed ukoll biex tanteni biex noħroġ minn dik il-qoxra, fehmna ħafna l-istorja tiegħi. Fil-fatt ukoll kien għalli għajna qatt biss indunajt l-audition, għalli u int qas bisettilna u ġifieri ma nużaħħiex bħala mod ta' kif biex jitħassruni pereżempju. Ma tażajx biex tavvanza. Mlaqas xej. I mean it's something li fil-verità u ħafna nies li għandhom. Mbagħad once li wasalna l-live shows, rrid li anke jien biex inħoss il-songs. Allura provajt ovvjament rajt li nistanżhom il-microphone delete u Delete un button con questa... Nesprimerò. Gli l'expector è anche toħroċ mil-mistija jew il-bizzata. Eżatt. Għax ovvjament, kifet, miex ħagġeri tara ta' kol-jum, u n-nis xen jarawk. Ta' fin, tipqa u ħarsi u jgħidu, il-laħwa. Ningrazzja l-alla li għatma kelli xiwiz ma' l-studenti, per eżempju, jew ma' l-kollegi. L-studenti anka ġili isaqsuni fuqa jgħidu li eżempju kif taħdem. Għax dik kienet issue oħra ti qabel ma tħall teacher. Għax inti waqt li qed tgħallem mhux ġast tikta fuq il-whiteboard u inti tittuża idejk. Eżatt. Għax inti tgħallem design and technology u fih ġifieri apparat ma gniw hekk. Eżatt. Infatt qegħdin fl-staff room tiegħek dik-desk tiegħek. Eżatt. Jamma wili ħafna. Ija, u ħafna posters. Decorations. Nirringrazzjaw l-iskola tal-ħamsa. Eżatt, kella ħafna ġifiri support mill-SMT, mill-principal,
U l-iskola kienu najs ħafna, mill-lum għal-għada laquna, u għal-għadija u għija fl-istaf. U mux tal-jek, tal-li. Eżempju, l-prinċipal kienet taf li jek flex factor, u ġvi għal-għad li kollok bżon, aqbat għajdilna u nejnuk. Għax, it's not easy handling both things at the same time. Ġili kont bullied minħabba fija? Sinċerament, le. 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 Jien kont imur skola fej konna ġviri mill-year 1 sal-form 5 ma l-istess tfal. Ok. Allora tfal drawni. Taħseb li wara l-X-Factor tas-sajf toħroġ bidejk fil-boot? Min jaf. Jew min jaf. Mhux ħadkun faċli li ġas naqbad u noħroġ inxejjer idejja, taf kif? U n-nies issa għedwek, jafu minn jien. Ġifieri waqfuni fit-triq biex jieħdu ritratti u daw l-affarijiet. So, għajnini n-nies iktar ħajkunu fuqi, allura iktar mhux ħadkun faċli. Ah, ok. Però enti eżempju vera b'saħħtu ta' kif il-ħajja mhix faċli imma is-sabiħ tagħha huwa meta telep id-diffikultajiet. Eżatt. Jiena dik nemmen ħafna u ħafna min-nies jiġifieri jgħaddu minn ħafna. Tiegħi tidher ta' min ma tidhirx. Inti wkoll ġratlek storja oħra illi ma tiġrix il kulħadd tal-papa. Eżatt. X'kienet jekk ma jimpurtax taqsam? Tliet snin ilu dakinhar tal-birthday tal-mami, nippreparaw biex noħorġu għall-birthday tal-mami. U f'temp ta' ftit sigħat, jiġifieri kellu jidħol l-isptar. Kien taħ stroke. Minn dakinhar law, ċewwa minn dakinhar, baqa' sejjer lura. L-affarijiet tant gravaw li ma seta' jsir xejn iktar. U biex ovvjament tkun iktar diffiċli, niftakar daħal l-isptar fil-birthday tal-mami u kien ħallina fil-birthday tiegħi. Dik kienet xi ħaġa li lili jiena qed illum hawn għadha ma nafx. Inni tant snin twal ngħid li xi darba irid inkun fuq stage. Irid noħroġ il-mużika tiegħi. U kien dak il-moment, jiġifieri fejnet you only live once. And if you're not living the life that you dreamt, mhix xi ħaġa li hija sew. Mhix worth it. It's not worth it. Ma tistax inti tqum, tmur għax-xogħol, tmur lura d-dar, u daqshekk, trid tagħmel xi ħaġa li vera tfisser għalik biex inti ħajtek tkun memlija. U niftakar li ngħid irid nagħmel xi ħaġa fil-mużika. Kont kellimt ma' kollega tiegħi li huwa ħabib kbir tiegħi llum il-ġurnata, Cliff, kont qed lili nixtieq nagħmel song biex noħroġha meta jalaq sena mill-mewt ta' missieri. Kitib li song, ġifiri, kull metlu l-punti tiegħi jiddeskrivu l-ħajja ġifiri ta' dak li ġara. Bħal speċi li we are doing well, taf kif id-dar, li bħal speċi sa tista' tmur tistrieħ, li we got our own backs, taf kif ħanejnu xuxin fid-dar. U hekk, kienet xi ħaġa vera speċjali u għalija li di kienet l-ewwel song tiegħi. Hekk, ridt li tkun dedikata għalih. Learn how to
ċikudant, ma nafx kif jgħidu eżatt, imma minħażin joħreġ it-tajjeb. U imnalla jiġru daw l-affarijiet negattivi f'ħajtek li mbagħad iwaslulek għal xi ħaġa pożittiva. Kien ikun kuntent ħafna bl-achievement tagħna u naħseb li dan, achievement bħal dan, naħseb li ovvjament kien ikun kburi ħafna. Issa x'ha taħmel? Ħadd titlaq minn awto baħd il-mejda tolli lhom u tmur tkanta? Ovvjament issa lill-estate l-expector ħankompli naħdem fuq il-mużika, però x-xogħol ta' teacher jiena ħabbejtu minn kont żgħir u ma naħsibx li nasal ngħid jien daqshekk teacher. Ħanibqa' naħdem fuq il-mużika, hopefully imur tajjeb biżejjed li nkun nista' nżomm mhuġifieri bħala ġob ieħor. Li ħallas. Imma fl-istess ħin l-importanti li l-aqwa li nkun qed nagħmel xi ħaġa li dejjem x'taqt nagħmel. Inti single u x'hekk? Iva. Min jaf kemm hemm qed jiġru warajk? Min jaf. X'minja tiġi tgħid li ma tafx? Urġivejt ukoll jiġifieri xi messaġġi bħal daw. Bħal pereżempju? Ġew ħafna pereżempju tfal jgħidu li isma' għax għandi oħti tiffanzjak. Jon kella trid toħroġ ma oħti hekk. Tiġi trid toħroġ mal-mami. Imma hekk, dew ġejjin hekk daw il-ħafna hekk kommenti ħelwin. Ma tistax tgħid, jew ma tistax tgħid. Ekku. Jiena nemmen li l-affarijiet jiġru waħedhom. Naraw il-qoddim. Jew naraw il-qoddim. Il-ħamsin elf. Dawk tridhom kollha. Zomun kolla. Nġi t-tim li ftit minnom? 20. 20 euro? Le 20 jen. Għet nħalli l-ek aktar minnom, so? Ok, għan nizel 15. Tini 15 minnom? Skont. Skont ċiex? Għax, jena ovvijament 5,000 nishtiq li l-investijom. L-investijom fil-mużika, ġiviri, u biex t-investijom fil-mużika, it's not gonna be cheap. Għalli, inkun nista, ġifiri nir-rekordja sew, anka niprofa ġifiri namel il-mużika tijaj. So, ħajjajnuni, mux ħażin. Nawguralek mill-qalb. Grazza. You deserve, you are such an inspiring young man and you deserve all the best in the world. Grazza ħafna. Napprezza, napprezza ment, u ġifiri napprezza mux li l-lek biss, imma l-kull minn votali, kull minn nissapportjani, u vera napprezza ġifiri li wasaltaw. Għax bis-saħħa ta' kulħadd. Inna xiri nasal fej dejjem xaqt li nasal.